Il-vjolenza domestika m'għandix post f'pajjiżna. Dan kien il-messaġġ ta' Dr. Lidja Bela fl-eluq ta' 16 ġurnata ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika. Hija kienet tindirizza konferenza bit-tema Il-vjolenza domestika hija affari ta' kulħadd. Dr. Bela qalet li dan l-attiviżmu għandu jixpruna iżjed ħidma u għandna dejjem nistaqsu x'għandna nagħmlu iktar. Fil-konferenza dwar il-ġlieda kontra l-vjolenza domestika li ġiet organizzata mill-Kummissjoni dwar il-vjolenza domestika, bosta partijiet li għandhom interess f'din it-tema qasmu l-arfin tagħhom bejniethom bilan li tkompli tiġi indirizzata din il-pjaga fis-soċjetà tagħna. Dr. Bela qalet li l-vjolenza domestika taffettwa lil kulħadd, lin-nisa, lill-irġiel, l-tfal u anka lill-anzjani. Hija kompli tajt li għandna narfu li din hija affari ta' kulħadd u li titlob ħidma kollettiva. Hija sostniet li rridu niġġieldu l-kol kemm aħna biex naraw x'qiegħed iwassal biex l-aggressuri jagħmlu atti ta' vjolenza domestika fuq persuni oħra. Il-messaġġ li rridu nwasslu li l-vjolenza domestika m'għandix post ġewwa pajjiżna. Illum din il-konferenza kellna diversi kelliema ġie preżentat studju dwar x'qed iwassal l-aggressur jikkommetti vjolenza domestika fuq il-persuna li suppost iħobb. Tkellimt ukoll dwar l-importanza illi mhux biss nitkellmu u nagħmlu l-konferenzi u nagħmlu l-istudji, imma kemm huwa importanti li niltaqgħu ma' dawn in-nies, illi nisimgħuhom ħalli nitalmu dwar l-esperjenzi li għaddew minnhom u kif nistgħu ngħinuhom aħjar. Ġifieri li nisimgħu lil dawn in-nies nemmen illi huwa importanti ħafna. Dr. Lidja Bela saħqet li l-vittmi tal-vjolenza domestika għandhom bżonn ir-refuġju u l-għajnuna kuljum, mhux biss f'dawn is-16 jum ta' attiviżmu. Il-Kummissarju għall-Vjolenza Domestika Audrey Friġġieri kellha wkoll messaġġ ċar li rridu ninvestu fir-riżorsi u rridu nibqgħu iffukati għaliex il-ġenerazzjonijiet dejjem jevolvu. Li hemm bżonn li naraw bħal dejjem fejn hemm bżonn ta' aktar riżorsi, ħalli kemm jista' jkun dawn jieħdu posthom fejn hemm bżonnhom għax is-soċjetà dejjem qed tinbidel kif nafu, bżonnijiet dejjem jinbidlu, allura wieħed irid dejjem jara s-sistema li hemm in place u kif tista' din tiġi aġġornata skont ir-realtajiet li hemm barra fi żmien tal-lum. Preżenti waqt din il-konferenza kien hemm ukoll il-Ministru responsabbli mill-Intern, Byron Camilleri, li qal li dawn mhumiex affarijiet li nippolitiġizzawhom. Bħala soċjetà għandna naħdmu flimkien biex innaqsu dawn il-każijiet. Il-Ministru Camilleri semma wkoll abbozz ta' liġi li tresqet quddiem il-Parlament ftit tal-ġimgħat ilu biex vittma tkun tista' tmur għand il-Victim Support Agency u tistaqsi jekk il-persuna li jkollha relazzjoni miegħu jew magħha